Jinsabu fl-aqwa tagħhom il-preparamenti għal ġimgħa tal-miliet kif fl-aħħar sigħat komplew jirrankaw it-tħejjiet għall-ikliet ta' żmien il-festi u x-xiri tar-rigali dan f'atmosfera festiva mill-isbaħ. Minkejja li l-ħadd kienet ġurnata mmarkata minn xita u temp gris. Iżda dan ma qatax qalb il-mijiet ta' familji li tul il-jum ħonqu t-toroq ta' diversi żoni kummerċjali bħal ta' Sliema, il-Mosta u anki l-Belt Valletta. Kif qed qatta' jum il-miliet is-sena? Jum il-miliet mal-familja u naturalment. Namlu l-klab tas-soltu u ninċapru kollha flimkien. Kif qed qattaw il-jum il-miliet dis-sena? F'lejlet il-miliet is-soltu morru niklu x'imkien, mbagħad imorru l-qudisa ta' nofs il-lejl u l-miliet inqattaw jiġu t-tfal mal-familja. X'għajkolkom pjanat dis-sena l-miliet? Il-miliet niklu d-dar, ġifieri kien ismi żdej u fl-ewwel tas-sena noħorġu niklu barra. Mbagħad għandna ħafna parties u hekk għandna ħafna avvenimenti. X'għandkom pjanat dis-sena għall-miliet? Jien fil-Christmas ħankun imsifra, mbagħad fil-New Year ħankun hawn mal-familja. X'qed tkun din tagħmlu għal-miliet? Mal-familja. Mal-familja, ma' nepotijiet. Net News taqsal in-nies li kienu preżenti fit-toroq tal-Belt Valletta jekk diġà xtraw xi rigali tal-miliet. Esmi x-xiri tar-rigali tal-miliet? Iva ta' kważi lesti. U tħalli għall-aħħar jew tippreparaw minn qabel? Le nippreparaw qabel aħna. U jkollkom xi budget partikolari? Skont u, ifhimni, ma dejjem nofqu. Demet li konna dejjem nofqu. Stammir mix-xirja tar-rigali tal-miliet? Fadalli taf ftit nixtri. U taħsiblu kmieni jew tħallu għall-aħħar? Le jien inħobb naħseb kmieni imma dejjem jibqa' xi ħaġa għall-aħħar. U jkollkom xi budget partikolari? Li joġobni jew ngħid dak bżonn li nixtrih ma jkollix budget le. Les mix-xirja tal-rigali tal-miliet? Mhux kollox le. U taħsiblu kmieni jew tħallu għall-aħħar? La, l-aħħar waqas kmieni. U jkollkom xi budget partikolari? Dejjem ikollok, dejjem tkun tixtieq tixtri affarijiet iżjed għoljin u imma insomma. Stammi x-xirja tal-rigali tal-miliet? Dis-sena iva, sibt kmieni u l-estajt qabel. U jkollkom xi budget partikolari? Ovvjament, aħna id-dar bejnietna nagħmlu Secret Santa, sorry, għandna budget limitat kull wieħed, u mbagħad nara ħbieb u familjari oħra. Mela lesti mix-xiri tar-rigali? Għadna le. U tkom tasbu kmieni jew għall-aħħar? Matul il-ġimgħa tal-miliet hekk, inħabbu nixtru ftit. U jkollkom xi budget partikolari? Iva, bil-forsu. U lesti mix-xiri tal-miliet? Jiena bil-Malti illi riħsib ta' xena tfal jgħixu barra, ara ma nistax nibatilhom rigal. Kolli tihom pocket money għal min flus. Fimni, peress li jgħixu barra, ġifieri lesti ġimgħa d-dieħla netlaq ġifieri għal għandhom biex mhux ħaqattaw il-miliet hawnhekk jien. Ikolkom xi budget partikolari kemm tonfqu? Fimni, llum ma tistax tajt ħaton fuq 50 euro, għaxek tidrata dak l-oġġett, fuq iżjed minn 50 euro, ġifieri m'hemmx. I mean, package li tista' tajt ħanna fuq 100 euro, tista' fuq 100 euro, ma titqola xejn skonx ħatixxi bil-Malti, taqsik. Intant nhar il-ġimgħa 20 ta' Diċembru ser tkun qed issir il-purċissjoni tradizzjonali biex bija ta' Ġesu Bambin. Din l-attività ser issir fis-6 ta' filgħaxija fil-Belt Valletta, dimostrazzjoni tal-Bambin ewlenija li ser tibda minn quddiem il-Knisja tal-Madonna tal-Vittorja u tgħaddim il-qalba tal-Belt. Waqt il-purċissjoni ser issir waqfa fil-Konkatedral ta' San Ġwan biex tingħat it-talba tan-novena tal-miliet ta' San Ġorġ Preka.